Il-ftehim finali mill-ħuq f'Dubai għal COP28 jitkellem għall-ewwel darba dwar tranzizzjoni lil mill-fossil fuels. Fil-fatt f'dan il-ftehim il-pajjiżi qed jintalbu jibdew bit-tranzizzjoni lil mill-fossil fuels biex jilħqu emissjonijiet net zero sas-sena 2050. Biex intlaħaq dan il-ftehim kien hemm diversi negozjati li intensifikaw fl-aħħar sigħat u f'ħinijiet minnhom kien hemm anke l-biża' li jista' jisfaxxa kollox. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli li kienet parti minn negozjati f'isem l-Unjoni Ewropea qalet li għalkemm dan il-ftehim mhux is-soluzzjoni finali għat-tibdil fil-klima, madankollu għall-ewwel darba l-pajjiżi kollha qablu li d-dipendenza fuq il-fossil fuels trid tispiċċa. Huwa pass importanti il-qoddim. Fil-fatt ġi diskrit ukoll bħala ftehim storiku għaliex għall-ewwel darba kellek il-pajjiżi kollha iktar minn 195 pajjiż li qablu li jridu jibdew mixja biex jeħilsu mill-fossil fuels. Il-fossil fuels huma dawk is-sorsi li l-iktar inizzu li l-iktar jagħmlu ħsara. Il-Ministru Dalli rimarkat ukoll kemm dan it-tragward ma kienx faċli minħabba realtajiet diversi ta' pajjiżi differenti f'dan il-qasam. Ovvjament ma kienx faċli għaliex għandek pajjiżi li għandhom realtajiet totalment differenti. Għad għandek pajjiżi li għadhom jużaw il-faħam, għad għandek pajjiżi li għadhom itellaw iż-żejt u ovvjament kull pajjiż jipprova anki jħares l-interessi tiegħu. Intant intlaħaq qbil ukoll biex l-għajnuna l-pajjiż l-inqas żviluppati biex ikunu jistgħu jadattaw għat-tibdil fil-klima tiddoppja minn dik li tingħata llum. Hemmhekk min-naħa tagħna bħala Malta flimkien mal-kollega tiegħi mill-Awstrija konna din ninnegozjaw fuq il-Global Goal on Adaptation. Test li ġie miftiem l-ewwel darba fejn fost l-oħrajn anki ftemna li se jiġu rdupjati l-finanzjament għal dawk il-pajjiżi li huma l-ar mill-quta u li għandhom bżonn jaddattaw għat-tibdil fil-klima. Din kienet l-ewwel darba li ntlaħaq qbil fuq mira globali għall-adattament għall-klima li fost l-oħrajn jinkludu wkoll programm ta' kull sentejn li jieħu kont tal-progress li jkun sar fl-oqsma tal-iskarzezza tal-ilma, il-produzzjoni tal-ikel, is-saħħa, l-ekosistemu, il-biodiversità, l-infrastruttura, il-faqar u l-kultura. Fost il-mexxejja internazzjonali li attendew għal ftuħ tal-COP28 kien hemm ukoll il-Prim Ministru Malti Roberta Bela li sostna l-pożizzjoni ta' Malta favur ftehim ambizzjuż. Għall-ewwel darba Malta kienet involuta fin-negozjati f'isem l-Unjoni Ewropea permezz tal-Ministru Mirjam Dalli bl-appoġġ tat-tim tekniku Malti u l-Ambaxxatriċi għat-tibdil fil-klima, il-Professur Simon Borġ.